Il-problema ta' traffiku tista' tissolva. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista it-Trackless Tram hija s-soluzzjoni. Hekk intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista indirizzata mill-kandidati Tony Pezzina, Janice Katkuti u Frederick Aquilina fejn spjegaw il-proposta tal-Partit Nazzjonalista, sistema tal-aħħar teknoloġija u użu aħjar mill-ispazji li għandna fit-toroq tagħna, sistema li tgħaddi minn toroq arterjali u distributorji, mhux minn toroq fiċ-ċentri tal-lokalitajiet, dan permezz ta' dedicated lane biex ma tfixkilx it-trasport. 6 linji forma ta' circular loops, 9 hubs, 13 l-interchange, 47 waqfa minn Birsebbuġa sa' Ċirkewwa, 24 sija kuljum u ċertezza li tkun dejjem fil-ħin. Fatt interessanti hu li Trackless Tram kapaċi ġor mijiet ta' persuni fi vjaġġ wieħed u allura mhux biss se tonqos il-problema ta' traffiku iżda se tissalvagwardja l-ambjent. Proġett ekonomiku, effiċjenti, nadif u kwiet. Jaħdmu bl-elettriku, iħallu arja nadifa u ma jagħmlux storbju. Tilħaq lill-industrial estates kollha li hawn fil-pajjiż. Tilħaq l-isptarijiet li hawn fil-pajjiż. Tilħaq bija wkoll l-Università, il-Junior College, l-Emcast, sija ta' raħa ġdid kif ukoll tal-Mosta. Ġifri l-iskop tagħha hu appropizju biex tkun mezz alternattiv għal karozza, għall-użu tal-karozza privata u persuna jista' jgħid jiena nista' mmur mid-dar għax-xogħol mingħajr ma nuża l-karozza mingħajr ma jkollok problema ta' parking u mingħajr ma jkollok għalfejn tqum sija u nofs qabel. Parallel ma' dan il-proġett, il-Partit Nazzjonalista se jintroduċi sistema ta' feeder lines fuq bażi ta' reġjuni li jiġbru l-passiġġieri miċ-ċentri tal-lokalitajiet tagħna biex imbagħad jirkbu it-Trackless Tram li toħodhom fil-lokalitajiet kollha. Din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tiġi wara 2 snin u nofs ta' studju minn esperti u akkademiċi fis-settur. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra qed narawha b'mod totali konċentrata propju fuq kull individwu u fuq l-ambjent illi jdawwarna. Dejjem nibqgħu ngħidu aħna kemm huwa ta' importanza enormi għalina bħala Partit Nazzjonalista illi fl-individwu ikun imdawwar b'ambjent li jiġi salvagwardjat, protett u ntuħ ukoll kull tip ta' protezzjoni li dan ikollu bżonn. Il-Partit Nazzjonalista spjega li Trackless Tram hija sistema innovattiva ta' teknoloġija li daħlet fis-seħħ madwar sena u nofsilu u li tilħaq il-bżonnijiet ta' kulħadd. Pass li jmiss biex bekk inkunu ħammorru d-direzzjoni li rridu naraw il-pajjiżna fil-futur. Dan ukoll qed naraw biex ikonna ħajja aħjar iżjed ħin fidejna li nkunu nista' nagħmlu nqattaw mal-eżistana. Partit Nazzjonalista ddikjara li għal kontrarju tal-proposta tal-Partit Laburista din is-sistema ta' Trackless Tram fiha m'hemm l-ebda taxxi moħbija. Dan fil-waqt li Trackless Tram titlesta f'5 snin u mhux f'20 sena bħal metro bi spiża irħas u tinkludi fiha id-doppju tal-lokalitajiet.